Għadha għaddejja l-evalwazzjoni hekk wieġeb il-Ministru tal-Anzjani Michael Farrugia għad-domandi tal-ġurnalisti dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li ċanfar il-kuntratt ta' San Vincenz de Paul, kuntratt ta' miljuni li ġie deskritt bħala wieħed illegali. Il-Prim Ministru kien qal li r-rapport tal-Awditur fuq St. Vincent de Paul ħajkun analizzat minnek. Fiex waslet din l-analiżi? Se jkun analizzat mill-Ministeru. Ovvjament il-Ministeru mbagħad jagħmel ir-rapport lili, bħalissa għaddejja dik l-evalwazzjoni. Fil-bidu ta' Mejju, Robert Abela kien tefa' responsabilità tal-evalwazzjoni ta' dan ir-rapport fuq il-Ministru tal-Anzjani. Michael Farrugia kemm il-darba insista li dan il-kuntratt ta' miljuni kien value for money. Fit-totalità tiegħu huwa ġustifikat u it is a value for money. Il-kuntratt li sewa 274 miljon euro lanqas biss kien tela fil-kabinet b'numru ta' membri tal-gvern jikkonfermaw dan jew ma jwiġbux id-domandi ta' Net News. Il-deal ta' San Vincenz kont taf bih? Il-deal ta' San Vincenz int kont taf bih? Jien? Le. Żdiedu ħafna sodot li jidher li hemm ħafna pazjenti qed jieħdu servizz. Ma kont taf bih apparti rapport tal-Eneo? Hemm xi ħadd li ma jafx bil-proġett ta' San Vincenz? Jiġifieri ma kontx informat bħala persuni fil-kabinet? Xiġifieri? Id-deal ta' San Vincenz kont taf bih? Le. Kont taf bih id-deal ta' San Vincenz? Id-deal ta' San Vincenz kont taf bih? Tista' tweġibna? Fil-waqt li l-Gvern qal li kiseb awtorizzazzjoni minħabba raġunijiet ta' urġenza estrema, l-Awditur Ġenerali kien sab li ma jeżistux raġunijiet bħal dawn u li l-ftehim kellu jinfetaħ għal kompetizzjoni esterna u minkejja il-miljuni ta' flus involuti, il-Kabinett ma kienx mitlub japprova dan il-ftehim.